Il-kellim tal-Ġustizzja tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi għamel denunzja lill-Pulizija biex il-Prim Ministru Robert Abela, il-Brigadier Jeffrey Kurmi u l-Armata jiġu investigati biqtil volontarju ta' immigranti. It-talba ta' Azzopardi saret f'denunzja urġenti li ressa f'isem l-għaqda mhux governattiva Repubblika. Fid-denunzja Azzopardi qiegħed jakkuża lill-Prim Ministru, lill-Brigadier u lill-Armata li huma ħatja li b'mod intenzjonat ikkaġunaw il-mewt ta' immigranti. Dan brabta ma' salvataġġ ta' dgħajsa bl-immigranti li ċ-Ċentru Malti ta' Koordinazzjoni ta' Salvataġġ ikkoordina wara li telqet mill-Libja u għamlet xijiem fl-ibħra Libjani. Fi stqarrija l-Gvern Malti kien spjega li d-dgħajsa kienet ilha diġà numru ta' ġranet f'diffikultà fiż-żona ta' salvataġġ fil-Libja, jiġifieri mhux dik Maltija. Spjega li l-Unjoni Ewropea kienet taf dan tant li waqt li d-dgħajsa kienet wieqfa fiż-żona ta' salvataġġ Libjana għamlet titjiriet permezz tal-ajruplani tagħha iżda ma bagħtet l-ebda bastiment biex jiġborhom. Iċ-Ċentru Malti mmexa mill-ewwel mal-proċeduri stabbiliti ta' koordinazzjoni meta d-dgħajsa ġiet irrappurtata li tinsab fiż-żona ta' salvataġġ Maltija u bagħat l-informazzjoni meħtieġa permezz ta' dak li huwa magħruf bħala NATEX. Madankollu fid-denunzja tiegħu il-kelliem tal-Ġustizzja tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi irid jibgħat lill-Prim Ministru, lill-Brigadier u lill-membri tal-Armata l-ħabs għax skontu naqsu milli jaġixxu biex isalvaw l-immigranti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.